Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela għamlet sejħa lit-tfal kollha sabiex jippreżentaw id-diżinji tagħhom fit-tieni edizzjoni tal-Kartolina Miliet, inizjattiva ta' kartolini tal-miliet li jintbagħtu mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Fl-iskola primarja tas-Siġġiewi parti mill-Kulleġġ San Ignazju u mdawra mit-tfal, Mart il-Prim Ministru spjegat li l-edizzjoni ta' din is-sena se tkun miftuħa għat-tfal u żgħażagħ kollha bejn l-4 u 16-il sena. Dr. Qabela qalet kif is-sena li għaddiet bdiet din l-inizjattiva hekk kif is-sejħa kienet għat-tfal li jgħixu f'dar residenzjali. Qalet kif din kienet ta' suċċess hekk kif intbagħtu diversi kartolini b'diżinji ta' tfal. Din is-sena Robert u jiena ddeċidejna li nwessaw aktar din l-tieni edizzjoni billi se nkunu qegħdin nistiednu lil kull tifla u kull tifel f'Malta u Għawda. Ġifieri it-tfal kollha bejn l-etajiet ta' 4 u 16-il sena se jkunu jistgħu jieħdu sehem f'din l-edizzjoni tal-Kartolina tal-Miliet. Marjan Kawki, direttur tal-Fondi u Strateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti, spjegat li s-sottomissjonijiet kollha se jkunu evalwati minn bord indipendenti li se jagħżel 4 diżinji u dawn se jkunu fuq il-kartolini uffiċjali. Il-grupp ikun maqut minn artisti, minn nies ġejjin minn setturi differenti, ikun maqut mill-Kunsill Malti għall-Arti biex imbagħad issir din l-għażla. Però sabiħ ta' din l-inizjattiva ma taqafx hawn, naħseb il-kull minu tagħha hija meta issir l-eżibizzjoni ġewwa spazju kreattiv bix-xogħlijiet kollha. Is-sottomissjonijiet ta' tfal għandhom isiru mill-ġenituri jew gwardjan ta' tfal u żgħażagħ u s-sottomissjoni għandha tkun skenjata bil-kulur u mibgħuta permezz ta' email lill-Kartolina Miliet@gov.mt sa 3 ta' Diċembru. Dan flimkien mal-formula ta' sottomissjoni u l-kartolina oriġinali li trid tintbagħat lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Mart il-Prim Ministru għalqet magħna b'dan l-appell. Naf li t-tfal jħobbu jesprimu il-ħiliet immaġinattivi tagħhom, naf li t-tfal huma kreattivi ħafna, it-tfal joħolmu ħafna u nixtieq li dak il-ħolm tagħhom, il-kreattività u l-immaġinazzjoni jesprimuha f'din il-kartolina. Għaliex Robert u jiena se nkunu qegħdin nafdaw lilhom biex il-kartolina uffiċjali tkun iddiżinjata mit-tfal Maltin u Għawdxin.